Wilfred mindu kien żgħir. Dejjem kien leader, dejjem kien jaspira xi ħaġa illi jixtieq jagħmilha u dejjem wasal għaliha. Aħna bħala familja involuti prattikament throughout our lifetime f'xogħol volontarju f'diversi areas, f'diversi aspetti. Jien lil Wilfred l-ewwel darba rajt l-università qatt ma konna naħseb li ħajkun parti mill-grupp tagħna. Ma kemm hu kbar minna ma tantx ħassejniha dik id-differenza għax dejjem provajjejna kemm seta'. Wilfred kien impenjat ħafna f'aspetti oħrajn, primarjament ma' Dra Teresa f'Palermo anke ħafna f'Malta. Però biżmien meta sirt nafu vera urini kemm hu friendly man-nies. Mal-ewwel qisna integrajna kollha kemm aħna miegħu għax dejjem kellimna u dejjem issoċjalizza magħna. Issa għażel li jidħol f'din l-erja ċivika li tini sodisfazzjon ħafna, nuħu pjaċir ħafna li wieħed mit-tfal tagħna se jinvolvi ruħu se jkun impenjat f'din l-erja fil-qasam ċiviku. Urini kemm huwa bniedem simpatiku u kemm huwa bniedem open. Bniedem li jaħdem dejjem urina li jaħdem għal dak li jrid u jekk irid jirranġa xi ħaġa fil-kors tagħna dejjem tkellem hu għalina. I have to say li nemmen li Wilfred għandu dawk l-attributi ħanejdulhom hekk li jistgħu jagħmlu kunsillier tajjeb. Hemm id-determinazzjoni, jibqa' jistinka. Nemmen li il-background edukattiv tiegħu, l-esperjenzi li għandu, il-kuraġġ li għandu li jieħu deċiżjonijiet anki diffiċli. Bażikament tant jemmen fih l-oġġett illi l-istess kunċett li jemmen fih ħajjejnu biex iwettqu. Bniedem li sema l-problemi tiegħi u għeni biex ngħaddi minn sitwazzjonijiet differenti ta' ħajti. Huwa responsabbli għax dejjem għena u dejjem kemm ta' quddiem biex jgħin fil-kors. Determinazzjoni li jasal, x'imkien ikun jaf fejn irid jasal u b'kuraġġ kbir jasal.